Id-deputat tal-Blue Heroes u llum avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ħareġ jattakka lill-imħallef Mark Simjana li qudiemu se jinstema l-appell tiegħu fil-każ instab ħati ta' disprezz mill-qorti wara li nqabad jiffilmja bil-mowbajl lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fost oħrajn. Fir-rikors li għamel u l-ressa quddiem il-qorti Jason Azzopardi talab għar-rikuża tal-imħallef Simjana għax skontu mhux se jkun ġust miegħu għax hu qarib tal-Prim Ministru anke jekk imbagħad qal li m'għandux dubju mill-integrità ta' Simjana. Fir-rikors Azzopardi attakkaw wkoll il-Prim Ministru qal li l-imħallef Simjana u qrib tal-Prim Ministru għax ħatru jinvestiga rapporti fil-gazzetti dwar l-MFSA. Dak li poġġa lil Bernard Gregg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u dan l-aħħar qallu biex jitlaq biex jaraw lil min se jpoġġi floku f'April li għadda kien instab ħati mill-qorti kriminali ta' disprezz u ġie kkundannat iħallas multa ta' 1,000 euro. Il-Maġistrat Monika Vella fis-sentenza tagħha kienet irrimarkat li m'hemmx dubju li Azzopardi ġibet filmat meta tqabbel l-angolatura tal-mowbajl tiegħu u li jagħmlu ma' widneħ ta' parsijiet iċempel u l-filmat innifsu kien ippubblikat mill-midja tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' Net News. Intqal li l-filmat ma seta' jittieħed minn ħadd iżjed għajr l-imputat Jason Azzopardi u filmati elevati minn kameras tas-sigurtà jikkonfermaw dan anke jekk ċaħat taħt ġurament. Azzopardi fl-aħħar xhur ukoll ammetta li gideb u għamel talbiet tal-inkjesti li ġew miċħuda ma resqux provi li huma aċċettati fil-qorti bħal evidenza ammissibbli. Fl-aħħar xhur skont xhieda fil-qorti ħareġ ukoll li hu kien iċempel lill-Pulizija ftit qabel ma kienet se ssir tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat.